Kważi 15,000 euro. Din hija ċifra li swiet lil poplu Malti u Awċi il-konferenzi tal-aħbarijiet li kienet saret fl-24 ta' Marzu li għadda. L-istess konferenza li fija l-Prim Ministru Robert Abela kien ftaħar li se jagħti l-paga tiegħu ta' xahar bħala donazzjoni għal ġlieda kontra l-pandemija biex imbagħad minn domanda parlamentari tad-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi skoprejna li l-pajjiż tajjar mal-15,000 euro għal dan l-avveniment. Hija din l-istess konferenzi tal-aħbarijiet meta Robert Abela attakka lil ġurnalisti ta' Net News sempliċement assaqsejna meta se jraħħas il-kontijiet ta' dawl u l-ilma. L-istess konferenza fejn ftit qabel il-Prim Ministru rid jitlaq lem biex ma jieħux id-domandi. Grazzi. Prim Ministru? Għanna domandi, skużani, ħsib li memx. Kont ottimist f'din il-parti. Claudio Kolejrom il-ġurnal l-Orizzont. Ottimisti żejjed qed jgħiduli. L-ammont ta' flus li Robert Abela semma fit-tweġiba tiegħu fil-Parlament kienet ta' 12,694 euro. Madankollu din is-somma hija ċifra mingħajr VAT inkluż. Dan ifisser li jekk iżżid il-VAT in-nefqa mill-Kaxxa ta' Malta għal din il-konferenza tal-Gvern titlaq għal madwar 14,979 euro jew fi kliem sempliċi 250 euro għal kull minuta. Wara li ħarġet din l-informazzjoni, id-deputat Jason Azzopardi jikkonferma li l-lukanda fejn saret il-konferenza tħallset is-somma ta' 1,000 euro għall-użu tal-post u allura wieħed jistaqsi fejn marru eżattament l-14,000 euro l-oħra li ħareġ il-Gvern mit-taxxi tal-poplu Malti u Awċi.